Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' kommess li joffri proposti ġodda fil-qafas ta' mudell ekonomiku ġdid, wegħda li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jindirizza l dawk preżenti fil-mellieħa waqt attività li tella l-partit sabiex wieħed ikun jista' jiltaqgħu jitkellem ma' Bernard Grech. Bernard Grech qal li pajjiżna jeħtieġ ekonomija b'saħħitha li minnha jgawdi l-poplu kollu u mhux ftit tal-qalba tal-Gvern Laburista. Fejn inti u aħna nippremjaw il-bżulija, l-ħidma tiegħek. U kien għalhekk li tkellem dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fejn wara kollox tidħol l-importanza li jinħoloq aktar ġid bit-tkabbir ekonomiku u dan jista' jsir fost l-oħrajn billi meta s-settur privat jinvesti ħinu u flusu ikollu investimenti li jirrendilu iżjed dħul b'aktar ordnijiet fil-waqt li jiżdied in-negozju għas-sidien ta' negozji żgħar u medji u s-sidien tal-ħwienet. Inti min inti taħt Gvern Nazzjonalista int timxi l-qudiem bil-ħiliet tiegħek fuq level playing field u inti tasal fejn tixtieq. Bernard Grech fakkar kif miżjieda fl-attività ekonomika igawdu l-investituri is-sidien tan-negozji u l-ħaddiema mod dirett. Iżda dan ikun ta' benefiċċju wkoll nes-setturi oqsma li b'aktar attività ekonomika ikunu jistgħu wkoll jżidu jintroduċu jsaħħu s-servizzi u l-benefiċċji soċjali għal min għandu l-aktar bżonn. U dan apparti li b'aktar attività ekonomika pajjiżna jipproduċi aktar servizzi u jesporta aktar prodotti b'dan jissarraf f'aktar dħul għal pajjiżna. Natu aktar opportunità lil min irid jinvesti u jħaddem billi il-ħaddiema tiegħu ikunu jistgħu allura mhux biss ikollhom l-inċentivi manka hu. U għalhekk se nkunu qegħdin ngħinu anki lil dawk illi jħaddmu biex ikunu jistgħu anke jħarġu lill-ħaddiema tagħhom. Biex il-ħaddiema tagħhom possibilment allura jkunu aktar flessibbli fix-xogħol. Brabta ma' l-aħħar kwistjoni fil-Gargur, Bernard Grech assigura li l-Partit Nazzjonalista se jaħdem favur ir-residenti kollha. Il-kelma tiegħi u l-kelma tal-partit illi jiena immexxi. Ser nibqgħu magħkom ir-residenti tal-Gargur u ser nagħmlu ħilitna kollha biex ir-rieda tagħkom tibqa' tiġi rispettati manka intkom kelmu komplu uru li intkom xtaqblu kif diġà qegħdin tagħmlu. U qudiem dan kollu kien hawnhekk fejn wiegħed kwalità ta' ħajja aħjar għall-poplu kollu. Aħna qegħdin nagħtu lil ħaddiema tagħna li jistgħu jkunu ġenituri wkoll jew jixtiequ jkunu ġenituri aktar kwalità tal-ħajja. Bernard Grech fakkar kif Gvern Nazzjonalista se jassigura li iktar flus li wieħed jaqla ma jkunux intaxxati tant li mal-ewwel 10,000 euro li wieħed jagħmel fuq il-part-time u l-overtime ikunu eżenti mit-teħid tat-taxxa.